Kurt Gatt li huwa team manager ta' Pieta Hospers ġie sospiż it-logħbiet u weħel multa wara l-offenda weddet referi waqt logħba futbol f'Għawdex. Fuq il-bodyguard tal-kap Bernard Grech li kien miegħu sa mill-bidu tal-kampanja tant li anke kien waqqafna nsaqsu lil Bernard Grech u spiċċa jimbuttana ħareġ digriet mill-Maġistrat Joseph Mifsud fejn intqal li l-qorti mhux se taċċetta li l-uffiċjal tal-logħba jiġi insulentat jew meddet. F'affidavit li ħar referi intqal li Kurt Gatt beda jgħidlu li hu daqqiet ta' ponna għandu bżonn u għandu bżonn min jaqlalu snienu. Kurt Gatt saħansitra fakkar lil referi f'każ ieħor ta' vjolenza li kellu r-referi 18-il sena ilu u li dwaru r-referi qal li għadda minn trawma. Saħansitra fuq il-midja soċjali Kurt Gatt irrefera r-referi bħala barri biqrun ta' ċerva. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Maġistrat John Mifsud qal kif il-qorti tistenna nġiba aktar korretta minn xi ħadd bħal Gatt li huwa uffiċjal ta' tim. Ir-referi kien assistit mill-avukat Charlon Guder filwaqt li għal Kurt Gatt der Chris Said. Kurt Gatt huwa persuna b'rekord kriminali. Huwa tressa l-qorti diversi drabi mhix li bakkużi fuq frodi. Fl-2010 Kurt Gatt weħel sentej ħabs sospiżi l-4 snin wara nstab ħati li uża checkbook misruq u xtara numru ta' affarijiet fosthom asafar eżotiċi, deb, fwieħa u alkohol. Fl-2002 huwa kien ammetta wkoll li falsifika ċekkijiet tal-Bank of Valletta u kien ingħata l-libertà bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien 18-il xahar.